Bi-sweet stands ibjaw il-popcorn, kafe, ġojelli u bzierten, Tony Bezzina, Shadow Minister tal-Bidja u s-Sajt, u l-membru Ewroparlamentari David Casa qalu li ma jaħsbux li hemm bżonn l-impjant li jiġġenera enerġija nadifa permezz tal-gass. Wieħed irid jara qudiem li hemm bżonn jew le. Jiena naħseb li le, u dan jiena ngħiduh. Lil ftit nies li nġabru jisimgħu u lit-turisti jippruvaw jifhmu x'qiegħed jiġri, David Casa qalilhom li jemmen li 800 miljun euro dejn li akkumulat l-Ene Malta kien dejn ġustifikat. Anzi, imnalla kienu biex saret power station li taħdem bil-heavy fuel oil. Għalfejn Ene Malta kellha d-dejn? Kellna 150 miljun biex għandna il-power station tal-lum. Li għadha ħares ma kenniex lilha. Issa David Casa jsostni li l-Partit Nazzjonalista kien riesaq lejn pajjiż pionier fl-enerġija rinnovabbli, għalkemm sakemm dan fil-gvern ftit li xejn kien hemm riżultati fis-settur. Kieku kellna nagħmlu xi ħaġa aħjar minn hekk, kellna jew morru għall-pajp tal-gass kif qatt qabel, jew kellha l-inqas renewable energy. Verament għaddew da snin kollha, imma aħna kieku baqa l-gvern laburista tal-lum miexi fuq il-pjanijiet tagħna l-hemm ridna nersqu. Tony Bezzina prova jbeżza li minħabba l-faċilità li twassal il-gass mhux se jkun hemm minn fejn tgħaddi biex tidħol fil-port bil-baħar. Ikun qed jiġri it-tanker taż-żejt tal-solisbuti tal-gass u jgħidu le ma tistax tidħol ġol port ara fejn ħakmur dal-barra żejt. Filwaqt li Casa dar fuq Bezzina għal parir. Inti tkun perit, x'iswa li jkollok tank tal-ilma d-dar? U ma jkollokx il-pajpijiet tajbin biex waslulek sal-kamra tal-banju? Għalkemm fl-aħħar David Casa ħass li kellu jagħti parir lil dan il-gvern għal qasam tal-enerġija. Il-gvern jiena ngħidlu għad għandu ċans li jkompli fuq dak li ħalla l-Partit Nazzjonalista